Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Inġmana hawnhekk dal-għodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Qegħdin fil-ġimgħa l-ottava tal-Għid, il-kontinwazzjoni ta' din il-festa kbira tal-Għid. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddies ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Illum ukoll qegħdin fil-5 jum tan-novena bi preparazzjoni għall-festa tal-Ħnina Divina. Illum jgħidilna Ġesu ġieb li l-erbieħ tal-insara li huma mifrudin minn xulxejn. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ tal-familja Lewis. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Int li ritmu tarina fuq is-salib, Kristu ħniena. Int li ġajf taħdilna t-triq tas-sema, mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paġi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irrodulek ħajra glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf tal-Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-dubiet tad-dinja ħenna rina. Int li tneħħi d-dubiet tad-dinja il-qatt tal-qalb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna rina. Għaliex int waħdek qaddejs, int waħdek mulej. Int waħdek l-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti salvajtna bil-misteru tal-Għid. Wettaq li l-poplu tiegħek b'dan id-don qaddejs biex issa li kiseb ħelsien sħiħ iħabbrek għal dak il-għena tas-sema li jittama tiegħu qiegħda tferħu fuq l-art. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ktieb tal-Atti tal-Apostli. Nar lejt il-50, Pietru qal lin-nies tal-Ludija: ħajkun jaf fi żgur il-poplu kollu ta' Iżrael li lil dan Ġesu li intom sallabtuh Alla għamlu mulej u Messija. Dan il-kliem li semgħu laqtilhom qalbhom u qalu lil Pietru u lill-Apostli l-oħra: L-aħwa x'għandna nagħmlu aħna? U Pietru weġibhom: Indmu u jitgħammed kull wieħed minnkom fl-isem ta' Ġesu Kristu għal maħfra ta' dnubietkom u intom tirċievu d-don tal-Ispiritu Santu. Għax il-wegħda qiegħda għalikom u għal uliedkom u għal dak kollha li huma fil-bogħod, dak kollha li l-mulej Alla tagħna sejħilhom. U b'ħafna kliem ieħor tahom xhieda u wissihom billi qalilhom: salvaw lilkom infuskom minn dan in-nisel ħażin. Għalhekk dawk li laqgħu kliemu tagħmdu u dakinhar ingħaqdu mad-dixxipli madwar 3000 ruħ. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali u ngħidu flimkien bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Sewwa hi il-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà huwa għamel u iħobb id-dritt wis-sewwa. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art, bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Ara, għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżgħu minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tieba tiegħu, biex jeħilsilhom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Ruħna tixxenna għall-mulej u l-għajnuna u t-terka tagħna. Ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna kif fiki it-tama tagħna bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Inqumu bil-wifqa. Alleluja. Alleluja.
danu il-jum li jagħmel il-mulej. Ħanifirħu u ntennew fih. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Marija baqgħet il-barra mill-qabar tibki. Kif kienet qiegħda tibki tbaxxiet lejn il-qabar u rat żewġ anġli lebsin l-abjad bil-qiegħda, wieħed in-naħa tar-ras u l-ieħor in-naħa tar-riġlejn fejn kienu qiegħdu l-ġisem ta' Ġesu. Huma qalula mara għalfejn qiegħda tibki. Iwieġbet għax ħadu lil Sidi u ma nafux fejn qegħduh. Kif qalet hekk daret lura u rat lil Ġesu wieqaf, iżda ma ntebħix li kien Ġesu. Ġesu qalilha mara għalfejn qiegħda tibki, lil min qiegħda tfittex. Hi ħasbet li kien il-ġardinar u qaltlu Sinju, jekk ħadtu int minn hawn ejli fejn qiegħdtu u jiena nġibu lura. Ġesu qalilha Marjam. Hi daret u qaltlu bil-ludi Rabbuni, jiġifieri jballem. Ġesu qalilha la tmissnix, għax għadni ma tlajtx għand il-missier, imma mur għand ħuti u ngħidilhom li se nitla' għand missieri u missierkom, Alla tiegħi u Alla tagħkom. Marja ta' Magdala marret għand id-dixxiepli u tagħthom l-aħbar, rajt lill-mulej u qaltilhom x'qalilha. Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristu. Kemm hu sabiħ dan iż-żmien li qegħdin ngħixu żmien tal-Għid. Kif għedt fil-bidu tal-quddiesa qegħdin fl-ottava tal-Għid, il-festa tal-Għid hija festa kbira, l-Għid il-kbir, il-festa l-kbira li niċċelebraw dil-ġimgħa kollha l-ottava tal-Għid, imma wkoll kull nhar ta' Ħadd huwa l-Għid ta' kull ġimgħa. Kull nhar ta' Ħadd niċċelebraw il-qawmien ta' Ġesu. Hija l-festa li timmarka s-sena kollha. Il-festa tal-Għid. Qegħdin ngħixu dan iż-żmien sabiħ tal-qawmien ta' Ġesu. Ħa naraw ftit il-qari tal-lum għaliex huwa interessanti ħafna. Bħalissa qegħdin naqraw siltiet mill-Atti tal-Apostli, s'issa qrajna l-ħajja ta' Ġesu, issa qegħdin nibdew il-ħajja tal-Knisja. U s-silta li għandna llum tkompli ma' dik tal-bieraħ hija parti mid-diskors ta' San Pietru fejn il-50. Quddiem folla kbira ta' nies, San Pietru jagħmel dan id-diskors sabiħ. Il-bieraħ rajnieh jgħid lil dawn il-folol tan-nies jgħidhom isma' timmixxi sajjetta fil-bnazzej. Timmaġiex kombinazzjoni l-qawmien ta' Ġesu. Il-qawmien ta' Ġesu kien imħabbal mill-Antik Testament. Kien ippreparat mill-Antik Testament, taqraw il-kodba mqazza. Dak li qed jgħid San Pietru. U llum ikompli dan id-diskors. Ħajkun jaf fi żgur li l-poplu kollu ta' Iżrael li l-dan Ġesu li intom sallabtuh Alla għamlu mulej u Messija. Naħseb din hija l-qofol tal-messaġġ kollu. Li l-dan Ġesu li intom sallabtuh Alla għamlu mulej u Messija. Sakemm il-bniedem ma jindunax li hu stess sallab lil Ġesu, għax ħafna drabi aħna jiġrilna li nwaħlu fl-oħrajn, dak il-lowd salbuh il-Ġesu, dawk il-ħżiena li salbu l-Ġesu, dawk li jedgħu kuljum, xkora kuljum, dawk salbu l-Ġesu, dawk li forsi ma jemnux, dawk salbu l-Ġesu. Le mhux hekk ta' l-Ġesu sallabtu jien, sallabtu int. Kemm il-darba provajna ninjoraw lill-Alla. Kemm il-darba provajna ngħixu kif jgħidilna moħħna. Kemm il-darba għamilna l-ħażejn. Lil Ġesu sallabnieh aħna.
Tajjeb, qabel ma nikkonvinċu ruħna minn dejn u mhux inwaħħlu fl-oħrajn, l-oħrajn salbu l-Ġesu, dawk salbu l-Ġesu. Le mhux hekk. Jien sallab lil Ġesu. Ma nistax nasal għat-tieni pass allura. Ara xejdulhom San Pietru. Xin jgħidulu l-aħwa x'għandna nagħmlu aħna. U Pietru jġibhom indmu u jitammet kull wieħed minnkom fl-isem ta' Ġesu Kristu. Għal maħfra ta' dnubietkom. Jekk ma tammettix li inti sallabt il-Ġesu, kif tista' tindem? Ma tasalx biex tindem, tgħid jien m'għandi xejn, ma għamilt xejn, jiena ma għamilt l-ebda dnub, jiena ma għamilt xejn ħażin. Kultant nisimgħu dil-kelma, jien ma għamilt xejn ħażin jiena m'għandix dnubiet mejta, m'għandix. Bħalli kieku inti ma sallabtux il-Ġesu. Għara kellu mmorru żmerġ. Sabiħa dil-kelma talla. U bħafna kliem ieħor tgħum xhieda u wissihom billi qalilhom salvaw lilkom infuskom minn dan in-nisa l-ħażin. U dakinhar għalilna l-Atti tal-Apostli San Luqa. Dakinhar ingħaqdu mad-dixxiepli madwar 3000 ruħ. Ara l-Knisja qiegħda titwielet fejt il-50, dan id-diskors wara jgħid il-50, u l-Knisja bdiet tikber. Ara, bdiet tikber. Ħanaħu silta tal-Vanġelu għax ukoll interessanti. Għandna silta minn San Ġwan. Marja ta' Magdala reġgħet marra ħdejn il-qabar u bdiet tibki. U kif kienet qiegħda tibki tbaxxiet lejn il-qabar u rat żewġ anġli. Ara, marret tfittex. U Ġesu stess u dawk in-nies dawk l-anġli jgħidula ilmi qiegħda tfittex. Hija mistoqsija għalina l-kol ta' dik. Inti x'qed tfittex, ilmi qiegħda tfittex, ilmi qed tfittex. Għax jista' jiġrina li nfittxu lilna nfusna, l-interessi tagħna, l-gosti tagħna. Dak li hu komdu għalina. Inti x'qed tfittex, ilmi qiegħda tfittex. Mistoqsija interessanti. Id-disgrazzja tafu x'inhi li kultant ma nfittxu xejn aħna. Ma nfittxux. Naħsbu li l-affarijiet diġà huma lesti. Il-verità mhix riċetta hekk teżiġi li nfittxu. Ir-rieda t'Alla mhix ħadd tiġi hekk stampata quddiemek li titfittex x'inhi r-rieda t'Alla f'dawn iċ-ċirkustanzi. Ara. Mara għalfejn qiegħda tibki. Għalfejn qiegħda tibki. Iwieġbet għax ħadu l-sidi u ma nafux fejn qegħduh. Hawnhekk Marja ta' Magdala trid tagħmel qabża. Ara. Ġesu għamel qabża mill-ħajja ta' din l-art għal ħajja tas-sema. U Marja ta' Magdala trid tagħmel qabża minn dak li jidher minn Ġesu fiżiku għal Ġesu spiritwali. Kemm sabiħa l-kelma t'Alla. Għalhekk Ġesu jgħidilha, mara għalfejn qiegħda tibki, l-ilmi qiegħda tfittex. Kemm hi ħaġa kera li ma tfittix. Marja ta' Magdala tgħallimna nfittxu. Nibku għall-preżenza ta' Ġesu. Sinjur jekk ħadtu int minn hawn ejdi fejn qiegħdu u jiena nġibu lura. Imma Ġesu imbagħad l-ewwel qalilha mara. Imbagħad jgħidilha b'isimha. U dak il-ħin tarfu. Marjam idaret u qaltlu bil-ludi rabbuni jiġifieri Mgħallem. U Ġesu jgħidilha la tmissnejx. Għax għadni ma tgħidx għand il-missier. Għaddi mill-Ġesu fiżiku minn dak li jidher, minn dak li nħoss, minn dak li nara, għal Ġesu spiritwali, għal Ġesu tal-fidi, ara l-mixja ta' Marija ta' Magdala. U mhux daqshekk biss, imbagħad Ġesu x'ingħalfitu jagħtiha l-missjoni.
Ara mur, għejt l-apostli. L-ewwel messaġġiera, l-ewwel apostlu tal-qawmien. Marja ta' Magdala, wara li għalfet lil Ġesu, issir apostlu, Ġesu jagħtiha il-missjoni. Ara. Mur għand ħuti wejdilhom li se nitlant missieri u missierkom Alla tiegħi u Alla tagħkom. Tolbu l-mulej illum biex jagħtina id-dawl ħalli narfu dil-kelma tiegħu. Ejjew nitolbu l-mulej illum biex jagħtina l-għalfien tal-kelma tiegħu, jagħtina li ngħixu dan l-qawmien ta' Ġesu fil-ħajja tagħna. Nożżu aktar it-tfittxija u s-sejba ta' Ġesu u l-missjoni li l-kol kemm aħna għandna. Tolbu l-mulej biex ħenna l-knisja tiegħu. Bħalissa il-knisja qiegħda fil-luttu għax miet il-Papa Franċisku. Tajjeb nitolbu l-mulej biex idawwal l-knisja tiegħu, biex jagħtiha d-dawl, biex jagħtiha mexxej skont qalbu, skont ir-rieda tiegħu. Alla qatt ma jitlaq il-knisja tiegħu. Alla qatt ma jitlaq il-knisja tiegħu. Imma rridu nfittxu, rridu nitolbu, rridu nibku biex Ġesu iħenna għalina. Roddu ħajl il-missier li għamilna denji li nsiru wliet id-dawl fl-ilma tal-Magħmudija u nitolbu u ngħidu dawwa l-mulej l-Ispirtu tagħna. Dawwa l-mulej l-Ispirtu tagħna. Biex il-poplu Nisrani ikun xut ta' Kristu il-xoħxt billi jibqa' fidejl mal-wediet tal-Magħmudija nitolbu. Dawwa l-mulej l-Ispirtu tagħna. Biex il-bnedmin tal-lum jinħelsu minn nisa l-ħażin tad-dnub u jixħdu l-emil tax-xitan billi jħadnu l-verità tal-Evanġelju nitolbu. Dawwa l-mulej l-Ispirtu tagħna. Biex ir-reliġjużi li qed joffru ħajjithom fit-talb u l-kontemplazzjoni jistru bil-fidej u jxandru bħajjithom il-ferħ tal-laqgħa tagħhom ma' Kristu nitolbu. Biex aħna l-koll niltaqgħu personalment ma' Kristu il-xoħxt preżenti fil-kelma u fl-Ewkaristija u nxandruh lil ħutna nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija tina li ngħixu bħala disċiplej u liet il-qawmien ta' Ġesu nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li għalunna biex nitolbu għalihom jew weddihom it-talb tagħna, nitolbu għal tant morda, kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom, għal dawk li għaddejjin minn mumenti diffiċli fil-ħajja biex iduru lejn Ġesu u jsibu l-faraġġ fih nitolbu. Nitolbu wkoll għall Papa Franġisku biex il-mulej jagħtih il-premju tal-ħajja ta' dejjem, nitolbu għall familjari għall mejtin tal-familja Lewis biex tinsaħ ħtijithom kollha u twassalhom fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Nitolbuk mulej għall-insar li huma berdejn fil-prattika reliġjuża, għall-konverżjoni tal-midin bejn. Nitolbuk mulej għall-familji kollha tagħna, għat-tfal u ż-żgħażagħ tagħna biex il-kol kemm aħna niskopru l-preżenza ta' Ġesu ħaj fil-Knisja u fil-ħajja tagħna ta' kuljum nitolbu. Ilqa' mulej dawn it-talbiet tagħna, ilqa' talbiet li l-kol kemm aħna għandna f'qalbna. Dawn nofruhomlok permezz ta' Kristu ibnek siedna li jgħix bi saltan għal dejjem ta' dejjem.
Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħenmu lejha l-familja tiegħek u ilqa' l-offerta li qiegħda tagħmillek. Għatija l-għajnuna u l-ħarsien tiegħek biex ma titlifx il-grazzi li qalet u tasal għall-għena ta' dejjem fis-sema. Bi Kristu siedna il-mulej magħkom. Nelfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħa id-nubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jirġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex midaj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxarret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dawnu l-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċikontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerra mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-kardinali, mal-isfijiet, mas-saċerdoti u mal-ministri tiegħek kollha.
Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-familjari Lewis li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtawa l-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbu, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missiena li inti f'isme wied, jitqaddes ismek, tiġi saltnati, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma nafru lil minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrejt iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. bil-ħidma tal-Ispiritu Santu tal-din tal-ġesem u t-tehem għat-testija. L-istimatijiet kollha u minn kull ħaseb. Żomni dejjem fidel lejn il-kmandamenti tiegħek. Tħallina għad. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejq.
يسبحوا للاسم لا سفر تالرين للاسم يسبحوا الكويك بالفيوري تاليتين لله لا بالفرح كنتم من يتردي الخير نانو للمنين حنانو فوق الأربع يسبت الأواتيو حنفروا القبر تلا ملكان تاليلين لله لا بالفرح كنتم من يتردي الخير نانو للمنين ħanejt talba ta' ringrazzjament tistgħu tgħidu miegħi f'qalbkom. Mulej meta ġodarek niltaqgħu infittxu l-wiċċek nisimgħu leħnek tħallix li qalbna tibqa' bla mkebsa. Erġgħu nfoħ fuqna l-ispirtu tiegħek bħalma għamil dakinhar fiċ-ċenaklu u kompli kuljum nfoħ fuqna biex tenni u tfarraġ, tibni u tħodd, tfejjaq fil-fond turi l-veru u s-sabiħ. Ħolqien ġdid ġamel minna bħal dakinhar tal-magħmudija tagħna. Fakkarna spiss biex ma nitilfux it-triq. Ħallina nagħrfuk fil-qsim tal-ħobs, il-ħadd, fil-fqejr, fir-raj, fil-ġema. Meta l-ħażen tad-dinja jaħsel jitfina, aħfrilna għax inkunu ddallamna. F'dinja mtaqla, korrotta, mudlama, xieda għamilna tal-imħabba u d-dawl tiegħek. Ħallina bħall-anġli tal-qabal miftuħ, bħal ommok u n-nisa l-oħra, messaġġiera nkunu tal-qawmien. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, inti tajt lill-familja tiegħek il-grazzja kollha tal-magħmudija. Għati widen għat-talb tagħna u għamil li qlubna jitħejjew tajjeb biex ikun jisħoq ilna il-għena ta' dejjem bi Kristu siedna. Ħanejdu dak it-tlieta Marjiet li talbet il-Madonna minn dan is-santwarju ejjew nofruhom skont l-intenzjonijiet tagħna u għall-persuni li nixtiequ nagħmlu l-intenzjonijiet tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierak inti fost in-nisa, u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierak inti fost in-nisa, u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħalstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu, Alleluja, Alleluja. Maria Jeframutena, Alleluja. Aștag lindis nalek tulomu, Alleluja. Il meu treba kif jinħabbar, Alleluja. Alina l-Alla jitlob, Alleluja.